Tkompli s-saga tal-gideb u abbuż ta' poter mill-Ministru Justin Caruana. Bil-Kummissarju George Hisler qed jitlob lill-Pulizija sabiex investigaw dak li jidher li kien każ ta' ksur tal-kodiċi kriminali. Iżda s'issa l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà jidher li għadu ma ħa ebda azzjoni. Il-ġimgħa l-oħra l-Kummissarju tal-Istandards George Hisler sab lill-Ministru tal-Edukazzjoni Justin Caruana ħatja li kisret il-kodiċi tal-etika. Dan meta tat kuntratt ta' 5,000 euro fix-xahar għal 3 xhur lis-sieħeb tagħha Daniel Bogdanovic. Bogdanovic kien tħallas 15,000 euro għal kuntratt ta' 3 xhur, kuntratt biex iżur l-iskejjel tal-Istat u jfassar rakkomandazzjonijiet ħalli jtejjeb l-isport f'dawn l-iskejjel. Iżda issa r-riżulta li minn dan kollu Daniel Bogdanovic ma għamel xejn. Ir-rapport wara li x-xogħol li suppost kellu jagħmel Daniel Bogdanovic sar minn Paul De Battista, wieħed mill-konsulenti ta' Justin Caruana. Dan wara li l-istess Caruana pruvat tostor kollox bħalli kieku x-xogħol kien qed jagħmlu s-sieħeb tagħha. Il-Kummissarju George Hisler rakkomanda lil kumitat tal-Istandards sabiex jippubblika ir-rapport li tfassal minnu u jirreferi kollox lil pulizija. Dan hekk kif kollox jindika li kien hemm ksur tal-kodiċi kriminali bil-Ministru Justin Caruana tista' teħel sa 6 xhur ħabs jekk tinstab ħatja. Fil-fatt ir-rapport ikkonkluda li l-Ministru tal-Edukazzjoni abbużat mill-pożizzjoni tagħha u kisret il-kodiċi tal-etika tal-Ministri billi trattat lil Daniel Bogdanovic b'mod preferenzjali u tagħtu kuntratt ta' 3 xhur għal xogħol li lanqas biss kien kwalifikat għalih. Is-Segretarju Permanenti Frank Fabri naqas milli jwieġeb jekk kienx il-Ministru li mbuttat l-isem ta' Daniel Bogdanovic biex imexxi il-proġett tal-isport fl-iskejjel. Min-naħa l-oħra Paul De Battista konferma li kienet Justin Caruana li proponiet lil Bogdanovic sabiex ikun hu li jmexxi dan l-istudju li għalih tħallas 15,000 euro. Il-kuntratt kien ġie żvelat f'Marzu li għadda bil-Prim Ministru Robert Abela dak iż-żmien kien qal li waqqa l-kuntratt kontroversjali minnu fih. Madankollu jidher li Bogdanovic xorta waħda ddaħħal il-flus illi kellu jieħu. Wara li dan il-kuntratt ħareġ fil-beraħ Bogdanovic kompla jaħdem fih dan il-Ministeru tal-Edukazzjoni. B'sorsi jisqu li saħansitra kienu jaraw ma' Justin Caruana fil-binja tal-Ministeru kif ukoll kienu jakkumpanjaw lil xulxin f'xi żerat fl-iskejjel.